Kieku jien kont l-Avukat Ġenerali ma kontx ngħaddi r-rapport u r-rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta Igrant lill-Prim Ministru u l-Ministru tal-Ġustizzja. Sostna dan il-professur Kevin Aquilina, dekan tal-Fakultà tal-Liġi, f'intervista mal-Gazzetta The Malta Independent on Sunday. Il-professur Aquilina qal li hemm partijiet tal-inkjesta fejn il-Maġistrat Aron Buġejja jkun ta' istruzzjonijiet biex il-Pulizija tinvestiga, tarresta u jekk ikun hemm biżżejjed evidenza tibda proċeduri kontra persuni partikolari. Il-fatt li l-Prim Ministru u l-Ministru tal-Ġustizzja raw dawn ir-rakkomandazzjonijiet jistgħu jippreġudikaw din l-investigazzjoni, kompla il-professur Aquilina. U qal li għalkemm il-Prim Ministru kellu interess personali, id-dekan tal-Fakultà tal-Liġi u tal-fema li dan ir-rapport ma kellu jingħata lil ħadd sabiex tkun żgurata l-level playing field u ma jkunx hemm żbilanċ. Dan l-iżbilanċ mill-Avukat Ġenerali wassal biex il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija fetaħ kawża kostituzzjonali sabiex jingħata kopja sħiħa tar-rapport tal-inkjesta. Il-kawża sostni l-fatt li l-Prim Ministru ingħata kopja sħiħa tar-rapport tal-inkjesta u l-Avukat Ġenerali qed jirrifjuta li jgħaddi kopja lill-kap tal-Oppożizzjoni qed joħloq sitwazzjoni fejn l-istess kap tal-Oppożizzjoni ma jistax jaqdi d-dmirijiet tiegħu kif mitluba mill-Kostituzzjoni ta' Malta.